Sal-aħħar tas-sena huwa stmat li l-ekonomija Maltija tikber b'1.4%. Filwaqt li s-sena li għaddiet it-tkabbir ekonomiku kien ta' 1%, fl-ewwel kwart ta' din is-sena diġà laħaq il-1.6%. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ħabbar dan waqt li nieda d-dokument ta' qabel il-budget bit-tema stabilità biex noħolqu l-ġid għal kulħadd. Fil-bilanċ tal-Gvern ċentrali bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena, Malta kellha deficit ta' 241 miljun euro li jindika titjib ta' 43 miljun fuq is-sena li għaddiet u titjib ta' 4.4 miljuni fl-estimi tal-budget għal din is-sena. Il-Gvern huwa kommess li jkompli jwettaq il-programm ta' 3 snin sabiex titnaqqas ir-rata massima ta' taxxa. Kif kien propost fil-manifest elettorali il-Ministru Edward Cicluna reġa' sostna l-impenn tal-Gvern biex jitraħħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma biex titkattar il-parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol u sabiex jingħata servizz ta' ħarsien tat-tfal b'xejn. Barra minn hekk il-Ministru semma l-introduzzjoni ta' sistema li permezz tagħha wieħed ikun imħeġġeġ biex min jebdu jinvesti f'pensjoni privata. One News tkellem mal-Ministru tal-Finanzi dwar kif il-budget ta' din is-sena se jassigura stabilità ekonomika u tqassim ġust ta' ġid bejn il-poplu Malti u Awċi. Issa jkun hemm il-kontinwità mingħajr skossi u jkun hemm l-istabilità, xi ħaġa li qed jara kulħadd u issa l-konsumaturi qed iħossuha u qed iżidu l-konsum tagħhom. Da qed juru ġifieri il-fiduċja fl-affarijiet kif għaddejjin. U da qed jgħin lill-ekonomija, dik jiġifieri l-ewwel aspett tal-istabilità. U l-imbieħ mbagħad jinħoloq il-ġid għaliex jekk il-konsum jiżdied jidħol iktar dħul u dan ikollu effett pożittiv fuq l-ekonomija. Però xi ħaġa li żgur li dal-Gvern irid jara jagħti weda li l-ġid ikun għal kulħadd. Ġifieri mhux biss nitkellmu fuq tkabbir, imma se nitkellmu wkoll dwar fejn dan it-tkabbir sa jiġi mqassam. U li se naħsbu wkoll fiż-żgħir ħalli naraw li veru il-ġid tal-pajjiż ikun għal kulħadd. Imississa li l-Gvern jilqa' l-proposti u s-suġġerimenti tal-imsieħba soċjali dwar id-dokument ta' qabel il-budget.